F'intervent il-ħadd filgħodu fuq One Radio, Joseph Muscat fakkar li tul din il-leġislatura dan kien it-tielet każ ta' persuna li mietet waqt li kienet fil-kustodja tal-forzi tal-ordni. U hemm bżonn li tintrefa' responsabilità anke fir-rigward ta' din kienet l-inqas it-tielet persuna matul din il-leġislatura li mietet waqt li kienet fil-kustodja tal-forzi tal-ordni kif il-każ ta' Zoppardi fid-depo, il-każ ta' Spiteri fil-ħabs, u issa għandna il-każ ta' dan l-immigrant mill-Mali waqt li kien jidher s'issa qed jiġi ma'assess minn persuni tal-Forzi Armati u tad-Detention Services. Aktar minn hekk Joseph Muscat jitlob għal inkjesta ċara dwar il-mewt tal-immigrant mill-Mali u dwar il-proċeduri kollha li qed jintużaw fl-immaniġġjar tal-faċilitajiet li jilqgħu fihom immigranti irregolari. Għalija hija inkwetanti ħafna Felix u hemm bżonn li jittieħdu passi immedjati u jkun hemm inkjesta ċara dwar mhux biss dan il-każ, imma inkjesta ċara wkoll dwar il-proċeduri kollha li qed jintużaw fil-management tal-closed centers, tal-open centers u dak kollu konċernat. Joseph Muscat qal li dan l-aħħar każ tal-immigrant mill-Mali jkompli jikkonferma kemm fil-qasam tal-intern hemm bżonn ta' kontabilità u trasparenza. Naħseb dan kollu għandu jġielna nirriflettu bis-serjetà kollha dwar is-sitwazzjoni kif qed tiżviluppa fil-qasam tal-intern, qasam li issa li huwa responsabbli direttament il-Prim Ministru. Aħna mhux ħanagħmlu attentati cheap kif għamel il-bieraħ il-Partit Nazzjonalista billi jipprova jieħu xi kapital politiku. Aħna sempliċement li rridu naraw huwa li jkun hemm accountability u trasparenza. Joseph Muscat sostna li l-qasam tal-immigrazzjoni irregolari jinħtieġ attenzjoni partikolari mill-Gvern u fakkar fil-pjan li l-Partit Laburista propona u għandu biex jiġu indirizzati in-nuqqasijiet f'dan il-qasam. U m'għandux ikun nittrattaw il-management tas-sitwazzjoni tal-immigrazzjoni illegali dal-fenomenu bħalli kieku xi qasam ieħor normali fejn in-nies li jiffaċċjaw din is-sitwazzjoni u l-pressjonijiet kollha li għandhom x'jaqsmu magħha ma jingħatawx it-taħriġ adegwat u issa wasalna għal is-sitwazzjoni ta' qtil li jew allegat qtil ħalli nkunu kemm jista' jkun korretti illi ġieħ kemm hemm ix-xokkja pajjiż sħiħ.